Bl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Talbuni biex nagħmel daqsxejn tal-profil tiegħi, jiena Patri Alfred De Bono, twelidt il-Mellieħa. Is-sena l-oħra għamilt il-festa tal-50 sena saċerdot, ningrazzja l-Alla tal-grazzja li tani kbira. Innum qiegħed hawnhekk magħkom ma ġej minn Burmla. Għax qiegħed hemm bħalissa bħala perjol post illi llum sar sabiħ ukoll, għandna konvent illi wieħed mill-isbaħ li hawn. Ringrazzjaw l-Alla ta' kollox. Illum il-ħames ħadd wara l-erba tal-ilmiet biex il-liturġija tippreparanna ħalli nkunu nistgħu nippreparaw sewwa għal-lejt u nifhmu aħjar lejt. Ħuti u narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa wumli, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħprilna dnubitna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għattina mulej id-dawl tiegħek qabel ma nibdew il-ħidmiet tagħna u għejn aħna u nagħmluhom biex kull ma nagħmlu ikun jibda minnek u fik jintemm. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ktieb tad-Deuteronomju. Mosè kellem lill-poplu u qal: Ara, jiena llum qedtlek quddiemek il-ħajja u l-ġid, il-mewt u d-deni. Issa jekk tisma' mill-liġi tal-mulej Alla tiegħek li qiegħed nornalek illum, li tħobb lill-mulej Alla tiegħek, li timxi fit-triqat tiegħu u li tħares l-ordnijiet u l-liġijiet u d-digriti tiegħu, int tgħix u titkattar u l-mulej Alla tiegħek ibirkek fl-art li jinsejjer fiha biex toħodha f'idejk. Imma jekk qalbek iddur u ma tismax, tintewa u tqim Alla toħra u taqdihom, jien ngħidilkom illum li tinqerdu żgur. Ma ddumux żmien twil fuq l-art li jinsa taqsam il-Ġordan biex tidħol fiha u toħodha f'idejk. Insejjaħ illum is-sema u l-art b'xhieda kontrikom, il-ħajja u l-mewt li jien illum qed quddiemek, il-barka u s-saħħa. Għażel il-ħajja biex tgħix int u nislek billi tħobb lill-mulej Alla tiegħek u tisma' l-kelma tiegħu u torbot qalbek miegħu. Għax din hi ħajtek u t-tul tajjimek li tagħmmar fl-art li Alla ħalef li jagħtiha lill-missierietek, lill-Abraham, lill-Iżak u lil-Ġakob. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jien il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqgħux fit-triq il-ħatin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej il-għaxqa tiegħu, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn in-nixxijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżiena, mhux hekk, iżda huma bħal tibna li jtajjara r-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżiena tintemm fix-xejn flimkien, jien il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Indmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewiet waslet.
magħkom Jek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jeħtieġ li bin il-bniedem ibagħti ħafna jiġħduh ix-xjieħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum. Darba qal lil kulħadd jekk xi ħadd trid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isalvaha. Għax jiswiru l-bniedem li jikseb id-dinja kollha u mbagħad jintilef jew jinqered? Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Krissu. Dalodu kif mort nittawal ħanara kif inhu t-temp sibtu mċajpar. Bil-kem kont tara xem għax kien għadu ma sebaħx. Mort biex nieħu tas-soltu l-lanċa għallu li sospiża llum. Uħrabt għal-karozza tal-linja, mankab tal-linja domna biex wasanna għax geġġuġija ta' karozzi u kultant kważi missejna l-xi ħadd ieħor. U meta niġi biex naqra l-Antik Testament, kultant insibni jisni fl-istess triq, imċajpra, geġġuġija, qed jurik li sejjer lejn il-belt, lejn dak li ħalaqna għalih, imma ma tkunx taf fejn inti sewwa. Hu il-patt li jagħmel magħhom hawnhekk permezz ta' Mosè. Għandu ħafna tajjeb, qisu l-elementi it-tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smewwiet. Għalihom dawn kien li kun fidil lejn Alla u xitik Alla. Dik il-weda li għamlu xitik. Itik li tgħix ħafna, tgħix tajjeb, ġifieri tkun daqsxejn senjur mhux ħażin. Imma mbagħad u jkollok ħafna ulied, imma mbagħad tispiċċa. Imma meta ġie Ġesu mhux hekk qal. Għadni kif rajtilkom. Għalilhom jeħtieġ li bin il-bniedem ibagħti ħafna jiġħduh ix-xjuħ u l-qassis il-kbar u l-kittieba joqtluh u fit-tielet jum iqum ma fehmuhx. Ma fehmux id-dixxipli tiegħu, dawn li kienu miegħu raħ min jaf kemm il-miraklu għamel. Jaraw dik il-qawwa li kellu anke biex jitkellem, dik li kif ikellmek bniedem għandu l-awtorità, jiġifieri mhux xi qasba tixxejjer mar-riħ kif qal għal-ieħor għall-Battista. Mbagħad reġa' qalilhom u jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jiġħad lilu nnifsu jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. X'ie fisser dan? Hawn ħafna għadhom ma jifhmuhiex dik. Jekk inti fl-Antik Testament tagħti qalbek lil Alla, mbagħad itik dak l-affarijiet ta' did-dinja. Imma aħna nemmnu li Alla ħalaqna u ma tagħna ruħ li tixbaħ lilu eterna. Ma jistax ikun li jiena kif sammut nispiċċa. Imma Alla le, mhux hekk irid. Alla jridna li jagħtina post miegħu fil-ġenna. U ejjew nkunu għaqlin u naraw x'qed jgħidilna. Jekk aħna rridu nagħtuh qalbna għalhekk titlifha għax inti titħobb il-Alla b'ruħek kollha b'saħħtek kollha. U mbagħad irrid anke inti lill-proxmu tiegħi u tħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Jiġri u hekk nagħmlu kollox għal Alla u nindirizzaw ħajjitna għal Alla se jkollna premju sabiħ għax jkollna lilu nnifsu. Hemm immorru ngħixu miegħu. U ma jkun joqqosna xejn. Hemmhekk qas la jżewġu li laqgħax iżżewġu xejn m'għandna bżonn għax għandna lilu. U fl-eternità m'hemmx ħin miljun sena
f'did-dinja u sekonda hemmhekk xejn. Għalhekk meta aħna immutu suppost nsibu l-Ġesu jgħinna, jilqana biex jekk aħna konna fidili lej, jekk aħna tajnih qalbna, aħna jekk aħna tlifna dak li hu tad-dinja għalih, jgħidilna għaddu ġewwa. Ma jekk inti ħsibt f'affarijiet oħra, jgħidlek ma nafekx. Forsi ngħidlu jiena kont saċerdot għadni kemm għalaqt 50 sena saċerdot, jgħidlek ma nafekx. U dik kifra. Imma tkun ikun it-tort tiegħi u ta' kull min ma semax minnu. Ejjew nkunu għaqlin u ma nibqgħux fiċ-ċpar. U tagħna kif għandna ngħixu. U jekk vera ngħixu fl-imħabba tal xulxejn, mhux ħsiebna f'xulxejn kif se nqattaw lil xulxejn, kif se nsibu d-dibetti ta' xulxejn, imma kif se ngħinu lil xulxejn, Alla qiegħed magħna u mbagħad ikun ħaqna ngħidu iva Mulej, grazzi tal-ħajja li tajtni, jiena ġejt. Ħalli nkun nista' ngħix miegħek għall-eternità. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ikun infaħħar. Ħuti jeżies nitolbu l-Alla missierna biex joħloq fina qalb safja u jġedded ġewwa fina ruħ sewwa ħalli nilqgħu id-don tal-maħfra tiegħu ngħidu għalhekk ħenna lina Mulej. Ħenna lina Mulej. Għar-reliġjużi li jgħixu l-impenn evanġeliku biex jerfgħu it-toqol tas-salib bi spiritu ta' ferħ u ġenerożità fl-għotja ta' ħajjithom nitolbu. Ħenna lina Mulej. Għall-mexxejja tan-nazzjonijiet biex jagħtu widen għal-liġi tiegħek li hi l-garanzija tal-veru ġid tal-poplu li jmexxu. Nitolbu. Ħenna lina Mulej. Għal dawk li tilfu kull direzzjoni fil-ħajja biex ma jimxux fuq il-pariri ta' ħżiena imma jqegħdu t-tama tagħhom fil-kelma tiegħek u li s-salba. Nitolbu. Ħenna lina Mulej. Għalina biex narfu nitilfu ħajjitna minħabba Kristu ħalli bekk insalvaw bil-qawwa tas-salib tiegħu. Nitolbu. Ħenna lina Mulej. Mulej Alla tagħna. Ħares bit-tieba lejn il-poplu li jabda fik u għamel jwassal il-bnedmin kollha x-xhieda tal-imħabba u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għat-ġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fil-ħina tiegħek Mulej
ħares lejn l-offerti li qegħdin fuq l-altar tiegħek biex b'dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajbu ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukoll imkien irroddulek ħajr. Bit-takkis ta' ġisimna intrażżan fina drawit iżina, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina id-drawit tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġli u muk id-dominazzjonijiet jitreddu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħru kis-smewiet mas-serafini u l-qabit tas-sema. Flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewwint mulej, inti ngħin ta' kull dusija. Qaddis għadek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem quddiem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobb tradd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li kila ħal-kalċi li ġarad il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal ħudu biex orbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi tad-demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerit għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra tad-nubiet. Għamlu dam tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jinta salvatur tad-dinja għax bes-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalek, aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għaġbuk tilqana quddiemek biex naqduk. U mitxa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nisem il-ġisem quddiem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku u l-Arċisqof tagħna Charles u l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddija tiegħek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mitu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jixu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll mulej Takar ukoll mulej dawn dak li ħaddu l-magħmudija u l-Griżma żdiedu huma l-familja tiegħek biex b'qalb qawwija u rieda sieħa jimxu wara Kristu. Takar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dar tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għanti lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġna Mqazzam Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostol Qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom ifaħru kisebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u rina l-bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti bis-smewiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun dak li tritin kif is-sema qiegħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum
اغفر لنا ذنوبنا بحال ما نغفر لمن هاتي علينا لا تدخلنيش في التجريب بس اهلسنا من الداني اهلسنا نطلبك مولاي من كل داني أعطينا في الطيب ونعطيك الباكي في زميلنا باش نكونوا هيلسا دايما ذنوب ومحرصة من كل انكويد احنا بنستنى ونطمع ولنا والمجيا للسلفاتور تاعنا جيسو كريستو أشتياك يسالتنا القوة والجلوريا الديم مولاي جيسو كريستو اللي يت الأبوستل تياك نخلي لكم مسلم نعطيكم مسلم تياي ما تحرس لين نبيتنا بس تحرس لين الفيل تاع تياك أعطي أسلم ولا أقدر ينترد فيها اللي تعيشوا السلطنة على دايم تدايم آمين الباكي تاع المولاي تكون دايم معكم ومياك وكل دايم نعطوا الباكي لشو شيء حرف تلا لتنهد نبيت الدنيا هن لينا حرف تلا لتنهد نبيت الدنيا هن لينا حرف تلا لتنهد نبيت الدنيا أتينا الباكي دانو الحرف تلا دانو ينهد نبيت الدنيا هني نحن اللي جينا مستيدنا الدكلات الحروف مولاي ما يسهليش تدخل تحت السقف تياي ازدايت كلمة واحدة وروحي تكون مفيقة Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. U Alla li tista' kollox. Inti tajtna l-barka tad-don qaddis tiegħek fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex dan l-istess dan insibu dejjem il-maħfra u s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nbirku il-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru, tal-Ibnu, tal-Ispiritu Santu, Amen. Amen. Alla tagħna smattak tagħna, li sejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missieru, lill-Ibnu, lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Morina li inti omna, għalik smattak tagħna, Ġesu twili għalina, urid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. L-ewwel misteru minn tad-dawl. Bida Sidna Ġesu Kristu tagħmel fix-xmara Ġordan. Missierna li inti bis-semawieti tgħaddi s-simek tiġi sarnadek ikun dak li tridin kif is-semek da fl-art. Ħobżna dak kuljum għatina llum, għafrinna dnubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima dik Marija bi grazzja mimlija l-munejmiek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Għaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missieru lill-Ibnu lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Morina li inti omna li kesfel tagħna Ġesu twila l-kubritijek bħalna, u Ġesu tiegħek fl-nabida l-semnat tal-infern, u l-ġenera kollha speċjalment dak li għandu bżonn tal-ħina tiegħek. It-tieni misteru minn tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tix ta' Kana. Missierna,
li inti bis-smewidi tqaddis ismek li ġisatnatek ikun dak li tidin kif issemik dak l-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħanix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missier id-Diben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. It-tielet misterju minn tal-dawl, bita Sidna Ġesu Kristu, ħabbar l-istadna talla u sejjaħ l-indima. Missirna li jinti bis-smewiti taqaddis ismek li ġizannatik kullu tridin kif issemek dak l-art. Ħobża ta' kuljum atina llum għafrinna d-nubitna, palma nafru l-minnu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, isseħlisna mid-deni, amen. Stima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Stima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Slima dik Marija bi grazzi memlija l-munejmijek, imbirkiddi fost il-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Jisu. Għaddisa Marija Malla, tlapalina mit-timbin, issew fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missier id-Diben u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-sew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Ir-raba misteru minn tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor.
Missina li inti bismewit jitqaddis ismek, tiġi sannadek, kulli titrin kif issemek flad. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrilna n-nubitna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issew fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria al-Missien, il-Diben, l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-Eid. Missienna li inti bismewit jitqaddis ismek tiġi sannadek, ikun dak li trid kif issemek flak. Ħobża ta' kuljum atina llum, aħfrilna n-nubitna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Slima dik Marija, bi grazzi mimlija l-munejmijek, birkid posta nisam birek il-frata ġufti egisu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mitimbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria al-Missien, il-Diben, l-Spiritu Santo. Kif kemm il-bidu issaw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Salve Regina. Slima dik Sultana, taħnina, ħajja ħlewa ta' matana. Slima dik li l-għinajtu li xaħna turufnatu li teva. Li li knitnedu aħna nibku u nolfu fidana bit-tadmuħ. Ejja, mela, avokata tana, dawa lejna dak lajnejn tijek tal-ħnina
Urina wara dan it-turfament il-Ġesu fat-timbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti bis-semewiti tgħaddis ismek tiġi sannatek kulli tidin kif bis-semek daflak. Ħobża dak kuljum atina llum, affrinna d-nubidna, palma nafru l-minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżżeħ l-Islam id-deni ammen. Slima dik Marija bi grazzi mimli għal-mnejmija kien birkinti fozza nisan birek il-frott tal-ġuf tiegħek Jisu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issew fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria għal-Missier il-Liben u l-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu issew dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erbieħ tal-Burkatorju. Għatijom u mill-lejn misris ta' dejjem. Id-dew ta' dejjem id-dililhom. Jisluħuma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa it-talb tagħna. Kristu ilqa it-talb tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Ħenna lina. Imqazza Malla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om mill-Knisja. Itlob għalina. Om ta' ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-elf. Itlob għalina. Bidu tal-feħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Laborju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-Anġli. Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-Profeti. Itlob għalina. Sultana tal-Apostli. Itlob għalina. Sultana tal-Martri. Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-Verġni. Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-Familja. Itlob għalina. Sultana tal-Paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Afrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Hitlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għat li jinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni. Nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa ngawdu l-ħena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu. Idħul għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajjet us-sema. Idfal bil-qawwa tal-Alla fil-qieħ tal-infern lix-xetan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja telfin tal-erbieħ. Amen. Talba li San Ġusepp, slima dik, ħarries tal-feddej u għal-arus tal-Verġni Marija, li l Alla fdallek lill-libnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Għaddes Giuseppi kif missier għalina wkoll
u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja l-ħina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turukku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George, Preka, Itlob għalina. Beatu Nazzjon Palzon, Itlob għalina. Beatu Adiodata Pesani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li b'dan is-sagrament tal-ħaġa bħal tibkira tal-passjoni tiegħek. Għatina li tolbuk li nqimu l-misterju tal-ġisem id-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rappreżentanna l-fidwa tiegħek li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek Alla, imbirek li sem għaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qadisa tiegħu, imbirek id-dem maġis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek għal-mqazza Immakolata Konċessjoni tagħha, imbirek il-gloris taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin u Om, imbirek San Giuseppe Parus ħassismu taħħa, imbirek Alla fl-anġli għaddisin kollha tiegħu.